Permess tal-kelliem għall-Ġustizzja Kerl Aquilina u tal-web tal-Grupp Parlamentari Robert Cutajar il-ħamis il-Partit Nazzjonalista ippreżenta mozzjoni sabiex jitwaqqaf Kumitat Permanenti għall-Ġustizzja li ma' kumitat jagħmel skrutinju kontinwu tas-sistema tal-ġustizzja f'Malta. Mozzjoni illi biha għall-ewwel darba fl-istorja tal-Parlament Malti jitwaqqaf Kumitat Permanenti għall-Ġustizzja. U qed nelenkaw f'din il-mozzjoni funzjonijiet li għandu jkollu dan il-kumitat u ħandurhom fil-qasir biex nispjegalkom x'inhuma l-funzjonijiet ta' dal-kumitat. L-ewwel nett illi dal-kumitat jitratta l-qasam tal-ġustizzja inkluż imma mhux biss jista' jkun hemm affarijiet oħra, l-affarijiet li huma ta' natura kostituzzjonali, l-ogħla liġi fil-pajjiż, is-saltna ta' dritt u drittijiet tal-bniedem u l-libertajiet fondamentali. F'konferenza tal-aħbarijiet li saret fil-bini tal-Parlament, Kerl Aquilina fakkar kif fl-aħħar snin is-sistema tal-ġustizzja f'pajjiżna marret allar, tant il-Prim Imħallef stess ix-xahar li għadda irrefera għal emerġenza fil-qasam ġudizzjarju li teħtieġ tiġi indirizzata minnu fih. Bl-Assoċjazzjoni tal-Imħallfin u tal-Maġistrati wkoll tkellmu dwar il-bżonn ta' iktar riżorsi fejn fl-aħħar snin il-problema baqgħet sejra lura. Kerl Aquilina fakkar kif f'Lulju tas-sena li għaddiet id-deputati nazzjonalisti David Agius u Robert Cutajar ippreżentaw ittra lid-deputat Prim Ministru Chris Fearn sabiex jitwaqqaf Kumitat Parlamentari għall-Ġustizzja li ma talba għadha ma ntlaqietx. B'Malta tibqa' wieħed mill-ftit pajjiżi li m'għandix Kumitat Parlamentari għall-Ġustizzja. Il-funzjonijiet ta' dan il-kumitat ikunu jinkludu fost oħrajn illi jitlob lil persuni sabiex jidhru quddiem l-istess kumitat u jagħtu rendikont tal-ħidma u r-responsabiltajiet tagħhom fil-qasam tal-ġustizzja. Jiddiskuti u janalizza l-impatt tad-deċiżjonijiet tal-Gvern u tal-Unjoni Ewropea fil-qasam tal-ġustizzja. Jagħmel u janalizza rakkomandazzjonijiet dwar is-sentenzi li jkunu tqiegħdu fuq il-mejda tal-Kamra. Dan il-kumitat ikun magħmul minn mhux inqas minn 7 membri, bil-membri jintgħażlu b'dak il-mod li jkunu ġustament jirrappreżentaw lill-Kamra b'mod ġenerali u proporzjonat skont l-att ta' membri tal-Gvern u l-Oppożizzjoni. Dan fil-waqt il-President ikun nominat mill-kap tal-Oppożizzjoni minn fost il-membri min-naħa tal-Oppożizzjoni. Min-naħa tiegħu il-wib tal-Oppożizzjoni Robert Cutajar wassal messaġġ ċar li l-Oppożizzjoni trid li l-Parlament ikun iktar b'saħħtu, fejn min-naħa tal-Gvern għadna ma kellna ebda tweġiba dwar it-twaqqif ta' dan il-kumitat, kumitat li se jara li r-rapporti tal-Ombudsman ikunu rispettati. Qal li dal-aħħar qed tidħol l-użanza li l-Ministri ma jirrispondux id-domandi parlamentari li bidritt ikun ressaq membru tal-Oppożizzjoni. Nappellaw lill-Onorevoli Viċi Prim Ministru lill-Gvern illi malar kemm jista' jkun fl-interess tal-mod kif inhu sewwa u xieraq illi nkompli ntejbu l-operat tal-Parlament naġġornaw l-standing orders malar kemm jista' jkun impoġġu bil-qiegħda madwar mejda l-Gvern u l-Oppożizzjoni biex allura bis-serjetà dan il-Parlament jibda jopera għażminijiet tal-lum. Marija Francalanza, Annet News.